Is-sena l-ġdida se tkun aħjar mis-sena li ġiet fit-tmiema, aħjar għall-familji, aħjar għan-negozji, aħjar għall-pajjiżna. Kien b'dan is-sentiment li l-Prim Ministru Joseph Muscat sellem is-sena 2018 u ta' merħba lis-sena 2019. Sena li Malta se tilqa' b'ekonomija miexja b'saħħitha u b'suq tax-xogħol kompetittiv għall-aħħar. Dan għal il-Prim Ministru huwa l-ispirtu li għamel lil Malta l-aqwa fl-Ewropa u li jista' jagħmilha l-lejra tad-dinja. Fakkar kif anke tul din is-sena il-Gvern ħoloq aktar xogħol u kompla jnaqqas il-faqar, iżda sostna li għad fadal nies li għandhom bżonn aktar għajnuna biex ilaħqu mal-ħajja. Il-Prim Ministru qal li l-pożizzjoni li jinsab fiha pajjiżna issa jagħtih kull ċans li jiffoka fuq il-futur u fejn irid jażal fi żmien li ġej. Sostna li Malta qed ħares lejn oqsma bħal blockchain u l-intelligenza artifiċjali. Mhux biex ninħlew f'diskussjoni bejn il-ftit, iżda biex nassiguraw ix-xogħol għat-tfal li llum jinsabu fl-iskola sekondarja biex inserħu ras min illum għandu 40 sena li se jkollhom il-pensjoni. Li naraw li ma jkunux il-ħaddiema u dawk li jfilħu l-inqas li jħallsu l-prezz għal dawn il-bidliet. Irridu nkunu fost dawk li jiffurmaw il-futur u mhux inħallu li l-futur jiffurmana. Il-Prim Ministru irrefera wkoll għal proġetti infrastrutturali ewlenin li bdew tul l-2018. Pajjiżna qatt mara daqshekk investiment f'infrastruttura pubblika f'daqqa. Minn power station li permezz tagħha għandna kontijiet orħos u arja aktar nadifa, għal toroq ġodda li qatt marajna bħalhom u toroq oħrajn li qed jingħataw il-wiċċ għall-ewwel darba. Minn impjanti li jsaffu id-drenaġġ u jagħtu lill-bdiewa tagħna ilma nadifa r-raba tagħhom. Għal sistema ġdida ta' separazzjoni tal-iskart u riċiklaġġ biex jkollna ekonomija ċirkolari u ambjent aħjar. Dr. Muscat tenna li fl-2019 se tkompli tingħata priorità lil dan is-settur, fosthom b'inizjattivi bħal dak tal-irkupru tal-fliexken tax-xorb u sejħa għal offerti għal mina bejn Malta u Għawdex. Fuq kollox qal li Malta se tara infrastruttura tas-saħħa tal-ogħla kwalità fejn robots se jkunu qed jgħinu lit-tobba fl-isptarijiet tagħna fl-operazzjonijiet. Dan fil-waqt li l-isptar Mater Dei se jara l-bini ta' sptar tas-saħħa mentali ġdid biex tkompli titnaqqas l-istigma marbuta ma' dan is-settur. Għandna l-infrastruttura soċjali fejn minkejja li għandna l-inqas numru ta' nies qiegħda qed inżidu in-nefqa tagħna biex ngħinu lil dawk li jifilħu l-inqas. Imbagħad għandna l-infrastruttura kulturali bħal mużew għall-arti li ninsabu fih. Parti mill-legat li se jibqa' tal-Belt Valletta bħala l-Kapitali Ewropea għall-Kultura. Inizjattiva li serviet biex tiġbed eluf ta' Maltin u Għawċin lejn attivitajiet bla preċedent u tiġbed mijiet ta' eluf ta' barranin lejn pajjiżna. Semma wkoll kif titta xhur oħra tintemm il-ħatra ta' President tar-Repubblika ta' Marie-Louise Collairo Preca li fi kliemu għamlet biċċa xogħol eċċezzjonali. Il-President Collairo Preca hija simbolu b'saħħtu ħafna għall-ugwaljanza bejn il-ġeneri u role model għal eluf ta' tfajliet u nisa li jridu jitlu fil-ħajja pubblika. Is-saħħa tal-messaġġ li jingħata meta l-ogħla kariga tal-Istat tkun mara huwa kbir. Issa hemm bżonn li nkabru dan is-sentiment u naraw li jkun istituzzjonalizzat. Fil-bidu tas-sena ġdida, il-Gvern se jibda konsultazzjoni wiesa biex aktar nisa jagħtu semhom fl-ogħla istituzzjoni ta' Malta, il-Parlament. Fi kliem Joseph Muscat, issa huwa l-waqt u l-Gvern se jiddiskuti mal-partijiet kollha involuti, inkluż l-Oppożizzjoni, biex jaraw kif se jitwetta il-mandat tal-poplu. B'dan l-istess mod il-Gvern se jkun qed iħares biex jimxi lejn il-Konvenzjoni Kostituzzjonali biex ikompli l-bidliet meħtieġa biex Malta ikollha Kostituzzjoni ġdida. Il-Prim Ministru temm jinnota illi l-bidla saret esperjenza ta' kuljum f'dawn il-Gżejjer, tant illi hija l-essenza li tagħmel lill-poplu Malti u Għawċi wieħed progressiv. Poplu progressiv li fost oħrajn fl-2019 se jkun l-ewwel pajjiż fid-dinja li se jagħti d-dritt tal-vot lil żgħażagħ ta' 16-il sena. Għalhekk, l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u kunsilli lokali se jkunu waqt storiku għal pajjiżna u nħeġġeġ li tfajliet u ġuventur kollha
biex jieħdu sehem f'din il-wirja ta' demokrazija b'saħħitha, f'rispett reċiproku lejn il-fehmiet ta' kulħadd. Għaliex fuq kollox aħna il-koll Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.